Il-Ministru Tonio Fenek jibqa' ma jgħidx jekk il-Gvern huwiex biħsibu jagħmel pubbliku l-pjan ta' ristrutturar tal-Air Malta biex il-poplu jkun jaf x'passi se jittieħdu biex l-Air Malta tiġi lura fuq saqajja. Il-pjan ta' ristrutturar huwa pjan kummerċjali tal-kumpanija, il-Kummissjoni dak li kien possibbli tippubblika ġa ppubblikatu. Sa issa minn mal-Air Malta tneħħew 340 ħaddiem u sa wara s-sajf iridu jitneħħew 150 ħaddiem ieħor bħala parti mill-pjan ta' ristrutturar. Tonio Fenek ma rridx jagħti garanzija li mhux se jkun hemm aktar ħaddiema li jitnaqsu minn mal-Air Malta. Ti garanzija li mhux ħajintilfu aktar jobs minn issa qudiem? Jiena l-uniku garanzija nista' nagħti hu li jekk kulħadd jagħmel is-sem tiegħu, jekk il-kumpanija tkun fuq saqajja u allura tilħaq il-miri li għandha, il-ħaddiema tagħna ikollhom il-futur tagħhom. Il-garanziji jiġu minn kemm kulħadd jagħmel l-impenn tiegħu. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Air Malta Peter Davis ma semma xejn dwar il-futur tal-50 ħaddiema impjegati mal-lukanda sussidjarja tal-Air Malta Salmon Palace. Qal biss li huwa irid jeħles mill-lukanda Salmon Palace. As Salmon Palace is concerned, we continue to work on releasing that particular asset. We are an airline. We don't run hotels, so therefore we continue to work on trying to remove that asset. Sadan it-tant il-ġimgħa filgħodu ġie ppreżentat ir-rendikont finanzjarju tal-Air Malta għas-sena li għalqet f'Marzu li għadda. L-Air Malta rrapportat telf ta' 30 miljun euro, titjib ta' aktar minn 4 miljun euro fuq is-sena li għaddiet. Għas-sena 2013 l-Air Malta mhux se tkun qiegħda tagħmel profitt bil-mira li tnaqqas it-telf tagħha bin-nofs għal 15 miljun euro.